L-uffiċjal assoċjat mal-Fondazzjoni Sigma Keith Marshall li għal iżjed minn 25 sena mexxa u implementat ta' proġetti trasformattivi madwar l-erba' tirjieq tad-dinja. Minn bini ta' kliniċi speċjalizzati fil-Gwatemala, għal bini ta' skejjel tal-mużika fil-Filippini, skola tal-isports fil-Brażil u skejjel emanċipattivi u edukattivi fl-Etjopja. Fi frar, mistenni jiżra żerrija l-ħolma li ilha tidwi f'moħħu għal żmien. Għanna żewġ proġetti li ħan inawguraw ġo Uganda fi frar. Mbagħad nibqgħu sejrin l-Etjopja biex niftħu 4 proġetti oħra. Ħafna minnhom huma bbażati fuq edukazzjoni għax dik hija l-itos tagħna, STOM, ħan inawguraw skola f'isem Jake Vella. Keith li huwa spiżjar għal f'dawn is-snin li huwa attiv fil-filantropija fetaħ iżjed minn 20 skola għal tfal vulnerabbli. Għalli minkejn l-ispejjeż finanzjarji ammontaw għal mijiet ta' eluf, is-sens ta' sodisfazzjoni ma' tim ta' diversi benefatturi hija titejjeb konkretament ħajja t-tfal li jkunu diġà rassenjati għal destin kiefer huwa mingħajr qis. Jekk nista' nagħmilha jien, jista' jagħmilha kulħadd. Ġifieri jekk inti tħares lejn l-istorja ta' ma rridx noqgħod niftaħar imma forsi ftaħna 20 skola. 20-25 skola fl-daw il-25 sena. Jiena ma nixtieqx il-plawdit u ċabċib, jiena nixtieq ngħid lin-nies li jekk nista' nagħmilha jien, jista' jagħmilha kulħadd. Josie, Mr. Jake, sejja l-proġett bħala aħbar importanti għal-legat ta' ibnu. Dak li jaspira lil ħadd ieħor biex jgħix ħajja aħjar. Jake, jekk kont tgħidlu inti kapaċi titla' ġiex tarġiet, kien jgħidlek le jien kapaċi nitla' l-indana taraċ. Ġifieri Jake ma waqafx u jgħid u le mela jiena daqshekk nintefa' bil-qiegħda waqaft issa m'hemmx tagħmel, anzi pruva joħloq xi ħaġa bl-hawn. Li kien joħloq challenges tal-hawn. Jake Vella li miet fl-2024 ingħata ġie Repubblika wara mewtu għall kuraġġ u l-mentalità rebbieħa waqt mumenti ta' sofferenza.